Ġiet inawgurata l-mitħna tax-Xewkija li ġiet irrestawrata minn ġewwa u barra b'investiment ta' kważi Nofs Miljun Ewro. Dan l-investiment li parti sostanzjali minnu ġew minn fondi Ewropej assigura li l-mitħna jkollha wkoll faċilitajiet sanitarji ġodda fil-waqt li tiġi mħarsa l-istruttura tal-binja. Issa din se tintuża bħala ċentru ta' attivitajiet folkloristiċi u min iżura jkun jista' jara sfinu daq tradizzjonali u anke jitgħallem aktar fuq kif kienu jgħixu l-ġenerazzjonijiet ta' qabilna. Is-segretarju parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo għad-soppardi għal li proġett bħal dan ikompli jsaħħaħ il-wirt kulturali għawċi sabiex il-ġenerazzjonijiet ta' warajna jkunu jistgħu japprezzaw dak li ħallewna dawk li ġew qabilna. Dan il-proġett ingħata aktar minn 260,000 euro bħala fondi tal-Unjoni Ewropea li żgur li servew biex nitlaħqu miri mill-aktar importanti sar xogħol b'sena u arti kbira u li żgur li se tkun waħda mill-isbaħ attrazzjonijiet hawnhekk ġew Għawdxija. Il-Ministru għal-Għawdxija Clint Camilleri spjega li dan mhuwiex l-uniku proġett ta' tip tiegħu li qed isir. Wasemma wkoll il-Mużew ta' Għawdxija li mistenni jkun ċentru fejn tista' tiġi iktar apprezzata l-kultura u l-wirt għawċi. Bħalissa għaddejjin numru ta' xogħolijiet li huma relatati ma' postijiet storiċi jew inkella li jirrelataw b'mod dirett mal-kultura ta' din il-gżira.